nilqawkom għall-aħħar parti tal-programm kif għad nilkom l-ewwel Derry ġab il-żewġ best friends tiegħu, which magħrufin, wieħed forsi magħruf iktar mill-oħrajn. Fil-fatt magħna għandna lil PJ Vassallo u lil Dwayne Laws. Andrew, Derry, għax ixtieq li ngħidulu Derry, kif għażilt lilhom kemm hekk tafhom? U kif iltqajt? Hemm in-nies li jafuni. U tnejn in-nies li huma l-qalbek għadnilek ukoll. Kien għamel reality show, kien għamel reality show my new best friend. U kien għażel lilhom kien huma u waqfed huma. U vera. Le, il-PJ kont l-iskola miegħu inti nafu minnu kelli 11-il sena il-PJ, ġifieri we go back kważi 30 sena issa. 30? U il-Dwayne meta kont mort l-art and design, jiġifieri kelli 16 meta qajm jew. U minn dak iż-żmien law spiċċajna naħdmu ħdimt ma' Dwayne. Żiex postijiet differenti. Ħadilt ma' PJ ukoll żiex postijiet. Ġifieri it-tnejn fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Bħala student għajdunna naqra kif kien dru bħala student. Dak ta' PJ sta. Kien obbedjenti, kien hekk well mannered, obbedjenti. Jew kien rebel, rebel. Fatta tfalli konna. Ma kien da xej on the rebel side. Minn dejjem xaru twil kien. Minn dejjem. Jitwali, saru. Le, l-ewwel darba li rajtu kien qatt normali. Normali. Għax jistgħu normali. U mbagħad evolva, u mbagħad kont qaxxartu meta morna r-Russja kont qaxxartu. U minn dejjem jitkellem, ja ġiel x'ina daħabtu ma nifhmux għalik. Minn dejjem tudu tu jitkellem. Ħbieb, għax jiena dejjem kwiet u dejjem jitkellem għad ma tiġi ħadd. Għalhekk ġejt hawnlu, mhux naf laħi jitkellem ħafna. Għajna konna qegħdin barra l-iskola u ġi qed iparla jparla u jien qed ngħidda minnu ma jafniex qed iparla u jgħid. U mbagħad minn hemm dejjem komplejna baqa' jparla. Iġri inti rajt il-Dwayne waħdu x'hemm kienek u tħassart u x'kien. Dwayne naqal owner. Dwayne naqal owner. Ħassartu jien. Ma żilġel l-ombie, ġest imponajt ruħi. Għaj mejt biex u PJ u niftakar. U dak l-istess, għax jiena l-ewwel sena ta' San Luigi. PJ ma kienx l-ewwel sena ma' t-tieni sena. U peress li jien dejjem tard. Kont ma sal tard għall-iskola. Ah, dak sallum deridi. Le, la ara. Jew improve jgħid. L-Awstralja qed ma kun tard. Malta biss. Malta biss. U ħaf fi traffikin. Insomma, l-lum ġejt on time. L-lum on time. Iva. U xi tħadd fil-klassi, PJ kien bilqedha fuq bank waħdu, għax ħadd marret poġġi ħdejh għax peress li kien ġdid, kulħadd imur fejn ħbib li jaf. PJ kien bilqedha waħdu, spiċċajt by default ħdejn PJ. Għadd biex jismek, għalli Paul Josef. Għadd li stajt li PJ sar. Tajt li xlin, tibdejt. Naħseb kien hemm. Kien hemm iktar. Imma hemmhekk. Interessanti. Preptu San Luigi. Preptu San Luigi. Ħana raw dan il-klip li għandu x'jaqsam fi PJ u Derry. Magnifico! Hey, hey, hey! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family. Very misguided from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah! No! We will not let you go! Let him go! Bismillah! We will not let you go! Let him go! Bismillah! We will not let you go! Let him go! We'll let you go! Let me go! We'll let you go! Let me go! Wow, wow, wow! No, no! The devil put aside for me, for me, for me. So you think you can stone me and spit in my eye? So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can't do this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get right out of here. Queen għal t-kallmu na uftit iħor, pero qabel, l-għan nikkommenta ftit fuq l-leħja. Li l-lum bil-snejn bil-leħja,
U dak iż-żmien kontom baby face. Imma jiena kont żvantaġġ għax meta dawn iddeċidew li aħna. Dwejn kien kellu xi ħaġa mill-produzzjoni? Le, dwejn ma kellux xi ħaġa mill-produzzjoni. Fadi, okej. Kien għadu kemm xejn għall-qudiem dik fi żmien l-università. Dik il-produzzjoni li iridu ngħidu li hija 17-il sena. U tgħidulna minn kien meta rajna baby f'dak il-klip. Kien hemm baby fil-fatt. Dak Xandru, tifel ta' Peppi, rridu jitwiel. U ta' minn kien hemm dik l-idea, nistgħu ngħidu vera dik il-te. Mela, jien Peppi li kien involut f'dak. Konna qed nagħmlu l-kors ta' communication fl-università, kien iċċikluna. U kellna assignment tal-video, ridna music video. U kon qed nagħmlu da, u deri. Imma dik is-sabiħa li kienu stinnu l-animation kollu biex jieħu sehem fih. U jien ma għalulix. U jinsirta għattilhom isma' għattilhom nista' niġiena. Daħal, indaħal. Għattilhom nista' niġiena u għattilhom għaluli wiegħu xorta u sabiħa mill-animation ma marħat. U mort jibbis, allora jisbicċajt, għamilt il-partijiet kollha. Sar il-main part. Kellin il-besta wara, kellin il-besta tabib, kellin il-besta ta' kollox. Fil-fatt dik is-sabiħ tiegħu, u kif mar l-assignment u mbagħad? Dak il-baħra xi Oscar biex fan, għaw mhux Oscar, mhux Oscar, awards! Awards! U hija l-Oscar ta' Malta. L-Oscar ta' Malta. L-Ungerija. Jiena din rajtu issa, ġifieri, stajtu għamiltuh, huwa kurrenti ħafna ġifieri. Ħana għallek, aħjar minn Kanye West, aħjar minn Kanye West. Infatti, semmejtu blezat, għax sen raw filmat ta' Kanye West li ftit tal-jiem ilu kien jgħaddi Glastonbury kif żgur ħafna minnkom jafu, u dan iddeċieda ma nafx minn issuġġerilu jiddeċieda li kan taħseb. Kim, kim. Bele, ma nafx. Issa nsaqsuha. Ċaħat issuġġerilu biex ikanta Bohemian Rhapsody. Imma ir-riżultat kien xi ħaġa hekk. Naraw ma tnikkumentaw wara. Just killed a man, put my gun up to his head, pulled a trigger, now he's dead. Mama, like that. But now mela, għal dawk li forsi qatt ma rajtuhu, rajtuhu issa ħadtu qata, kalmaw, għandkom raġun. Ħanibda minn PJ. Kif rajtuhu darba, PJ, x'għaddilek minn moħħok, x'e ħsibt, kif ħsibta ċajta? Ftakart min hija Freddie Mercury, tqallef il-ħabar. Dwayne? Ma nistax nifhem kif bniedem bħal dak għandu ma nafx kemm il-Grammy Award u ħafna awards bih miljuni ta' diski, ġifieri kif jagħmel hekk? Kif rebaħom dawk l-awards meta mbagħad ta' performance bħal dik? Issa tlaqas tibda tagħmel, issa tibda tgħid imma di jagħmilha ċajta di mejda. Għax tanti, u kif għażel dik id-diska? U se tażel kif għażel il-Queen Kanye West? X'taħseb dru inti meta rajt ir-reazzjoni? Xejtom nies nistgħu ngħidu. Beyond explanation. Ħobbu l-mużika, tmorru kunċerti. Sakemm mhux biex joħloq dik tip ta' reazzjoni minn dak tal-ġem stenna. Mibeda lejh ġiġ ħaġa li ħaduh. Dik hemm xi protesta biex ma jkunx hemmhekk. Kien biex ġabru xi mit xi eluf ta' firrem biex ma jkantax. Biex ma jkantax, però xorta. Il-fatt ma kantax. Jista' jkun li għalhekk mela, jista' jkun li kien jaf li hemm ħafna ma jridhom si kanta u ħafna. Lemm inti saqgħat li għax saqsit inha domanda x'għandna ħobbu l-muska, aħna ma ħobbux din it-tip ta' muska. Infatti ma sa saqsit Kanye West, mhux kif rajna ħissa, mhux tip ta' mużika jew tip ta' artist li joġob, joġobkom. Le, Fil-fatt anka naraw it-t-shirts Peter, wieħed li Ben Leddaj, wieħed tal-Beatles, Jim Morrison, Elvis. Aħna fil-verità. Dawk kantanti Freddie Mercury, kantanti kollha. Fil-verità jiena u Dwayne klikkjajna mhux għax u kwitu jiena mparla, għax għandna xi ħaġa komuni li aħna ħobbu ħafna l-Beatles.
U meta nisimaw għom joqot kwiet, jġifiri jemmek. Eżat. Perfett. Jgħu kwiet. Isma għanza, sorry, u kellna dejjem konna najdu, ħolma ta' għana jgħi, li morru naraw, il-Paul McCartney, kunċert ta' Paul McCartney. U din is-sena ġrat. U din is-sena, Paul McCartney, kien terta, jgħi għamil kunċert kontra fil-birthday, jgħi għamil tal-għana. Kombinazzjoni, ġifiri. Kombinazzjoni. ċempilli għalli tiġi għal-kunċert ta' Paul McCartney, Londra. U pġi wkoll. U pġi wkoll, u konna itli tal-aħna. Kif kien il-kunċert? Amazing. Kanna si stajbin. B'kejtu, b'kejtu. Ifa, ta. Etnejn, l-għadna. Kont qed nistenna l-għanib kien minn qabel. U bħala Paul McCartney kanta ħafna songs ġifieri tal-Beatles, kienna ta' mal-Beatles. Maġġoranza. Tliet sigħat u ma toħroġ minn hemmhekk tgħid aħ kemm xtaqt li kanta dik id-diska jew kemm xtaqt li toħroġ minn hemmhekk qed ngħidlek soddisfat. Ħajn saqsikom xi ħaġa u naqilbu tgħaddi biss mistoqsija waħda. Mhilux kont qed nisma' intervista ma' persun ma' Peppi ġifieri, smajt il-Peppi għajt fuq it-television. Lill-mużika ta' qabel u l-mużika llum m'hemmx differenza x'il mużika ma tistax tgħid li dik kienet aqwa u dik. Jiena personalment ma naqbilx xina għalija li napprezza tal-music, naħseb bħala kwalità u disk li dejjem terġa' tibqa' tisma' dejjem. Ma taħsbux li kienet superjuri, let's face it. X'taħsbu intom? Hemm minn noti u l-combination tagħhom xi kultant ħatolqot combination ta' diski oħrajn, jiġifieri il-mużika hija xi ħaġa riċikla, jiġifieri tisma' diska. Li taħseb li oriġinali, ma tisma' xi biċċa minn ta' Mozart, għarra, jisa' din. Jiġifieri l-mużga l-oriġinalità hija l-presentation tagħha u kif tippakkiġja. Imma meta tħares lejn t-shirt ta' Dwayne, mhux vera huma dawk il-verament li kienu. Jew. Ma forsi għax jew dawn ispirati minn ħaddieħor, jiġi huma minn fejn ispiraw ruhom. U dawk tibqa' sejrek. Però tibtar attesta żmien, ġifieri dawn kollha kantanti iktar ma jdumu. Tal-lum ma baqgħu imma tal-lum għajdhom. Tal-lum ma nafx kemm ħajdhom hemm. Skont kien. Hemm tajbin. Hemm tajbin tal-lum. Għax hekk pereżempju semmi. Hemm ħafna kantanti. Adele, pereżempju. Ed Sheeran, pereżempju. Ma naraw kemm idhom, naraw kemm idhom jiġu nsemmijin. Issa 20 sena oħra ġew nsidnuhom u difett ta' Derry. Difett. Difett. Tiegħu x'aħna dejjem. Minbarra l-ħin, minbarra ġdik ġadd. Apparti l-ħin, nervuż taqbiżlu. Kalb x'inhu? Iktar nista' ngħid affarijiet sbieħ fuq hemm. Hemm ikun hemm affarijiet. Ħabib ta' veru, ħabib ta' veru. Le, le għax id-difett dawru fi preġġju. Għax minn dul tgħid miegħu għaddejt mill-ikbar esperjenzi ta' ħajti, jiġifieri bis-saħħa ta' Derry tgħid ma' Angel mara tiegħi. Okej. Bis-saħħa ta' Derry tgħid ma' PJ li sar best friend tiegħi hawn Malta dejjem flimkien. Mela ġi kien hemm, mela dik kienha. Kollha bis-saħħa. Meta kont waħdek fl-iskola. Ħafna mill-esperjenzi sbieħ ta' ħajti kollha dejjem sibtu hemmhekk. Ukoll f'esperjenzi kollha ukoll li kellu sibtu hemmhekk, qed tubadaf tu forsi jien qed noqomlok. Infatti kien hemm kont sensazzjon, kien hemm xi moment diffiċli li forsi xi ħadd għadda minnkom jew forsi Derry għadda li għentu xulxin. Jien nista' ngħidlek l-iktar moment diffiċli kien meta tlaq minn Malta li ħallej dawwarajja. Ma ħattoġ li, gustan tajt oġo bagalja miej. Vera. ħattoġ miej kondo ħodo jena. Imma mbazzim na xurxin. Għana ġbi. Kont slejtu xurxin. Xibra spura komuni jek forsi sifirtu flimkien, meta kontum sifrin flimkien. Ma fuq il-televizjon. Bra, kont se najdu spura l-istaw najdu, xkollek jajdu mnal, mistinni l-inġibu l-istaw najdu. Imma mi għaw dijem entertaining taħx, tħalli jajtu jparla u jdaħħa u jimbatt. Fiġe, jissu jgħamil suħda li sta jgħidu. Konna, izar, Meta konna Meta morna Russia, waħda klassika ta' Russia. X'għamiltu? Li, ok, ħana censored version. Ok, all right. Konna jiena PJ u ħabibti ħarta ta' Nejħor Kert, u konna meta tfalli ħana kena 16 sena, konna qbadna diska bil-Malti, folk Maltija. U biddilni l-klim. U minn jom veru b'saqas l-klim. Tfalli ħana. Renato għamilek għalinna u kwa. U bdejna nkantaw ħafna din. U darba daħna raġa skola, għallu nakantaw na diska Maltija. Skola kont fejn? Skola primarja, Russja. Il-Russja. Il-Russja, għallu nakantaw na. Għallu nakantaw na. Skola primarja, Russja. Ara, il-Russja ħna spiċajna bħafna postijiet. Għaxa, t-immaġina. Fosto mortuarja għafna nismejtin. Li ma nafx spiċajna mek. Ok. Iġifiri, fost il-ħafna postijiet. Spiċajna skola primarja, Russja. Spiċajna skola primarja, Russja. Għallu nakantaw na kantaw na l-lu Malti, għafna għalisna li xurxin. Isna bħar sistemna. U kor wieħed kantajna d-diska li konna għandna kif ktibna. Dawk il-klim pastar. Eżgħu, għallu la very jollyful, very jollyful. Nispera ma kien hemm xi studenti Maltin. Ma naħsibx imma. Jew ma salli ma ħadtu. Ngħidu fin-91. Kemm ilu? 91. Ilu naħajdin. Ġieli mort tara l-Awstralja?
ilu 10 snin hemm. Ajdle. Dal-ħbib. Tanġi darbtejn. Tanġi darbtejn. Mela. Inti, sorry, samu sinibtejn. Studentom, studentom. Studentom. Nimsa, għajja ngħidu l-verità, miex isna ħammorru Pariġi, jew għax għandek biss flying time għandek 22 sija. Fija ġibda sew. Titi kollok bżied żmien biex. Biex mhux se tmur hemm għall-ġimgħa, laqqas se tmur għall-inqas ġimgħatej tlieta. Jien ngħidilhom. Ma jena najdilkom morru. Merħba, meta jiridu jissu jiġu. Manka palissa, jett jett il-melli, jett nara bi kbir. ċemmin ta' ħadem. Tenna, u fej għod. Ġibba l-melli għasab għara. Għut la' għamur dara bi d-dajt għal-lehej għal-bot. Isma, meta kontu iżar għallura, per essi li kontu għu xim kontu iżar, kif kontu għab dak il-tip ta' dak iż-żminijiet ma ta' tibdew id-dating? Hemm xi esperjenzi ta' xi dating? Kif kienu, kif kontu tħobu, kontu tippon? Kontu tikkonsultaw il-xurxin fuq il-fajlit, kontu tikkonsultaw. Kontu tħorġu dates flimkien u għe. PJ da' għazvintu rat. U kienu għada meta konna l-prim, il-sekondajna. Kellu grazzja ma' waħda, mux għan semmi jisima. Le. U. Għazvintu flinkwit. U għalli jinsirta, għalli sirta flitmur il-roller skating. Fuq il-bowling tal-Eden, ma kien hemm il-roller skating. Għalli jinsir ta' bliet kull-ħadd kun roller skating, għalli dar ħadd ħambur, għalli biex forsi ta' nagħni jiena. Għandna lo good luck aħna. U maru waħdu. U maru waħdu, kien hemm dawn. U tnejn, ġejna l-iskola jiena u biġi ma ġiex. U b'xi nofsi għandna naħ ġejn. Saħ fil-ġibs, bidejh fil-ġibs. Għandni lu ġara, għalli kont qed niskejsa rajta, għandni slejja fajn diħel ġol railings. Isma kien qed werti tal-inqas mbagħad wara ġara xi ħaġa. Innotatek Pejġ, innotatek. Naħseb li kulħadd Però ġara xi ħaġa wara kien hemmx xej li fil-laqas il-waqa. Sakemm domt l-iskola kont bil-għal, mhux bidħel fil-għal kont ma kellix ma kellx tal-affarijiet kont. Fejn jidħol sfin. Minnu laqwa zefin. Mela, romantic, hopeless romantic, ma ta' kien zaħir PJ. PJ. Kwit ħafna. Dwayne? Dwayne? Naħseb zefin, naħseb liktar li. Ma Dwayne kwit. Runu, runu, għaw, kutu, kutu, runu, kutu, ta'. Xaħat minnkom hopi sfin jow il-kantu? Għantu xie talent ta' sfin, xaħat minnkom? Talent li, ma naħseb, naħseb deri, hopi ċaqla, naqra. U le, mux etnajt lek. Laħħħġa l-inni klassik, għarruħtu bħala zemfi. Jena naf li PJ jaf jimi ta' ħafna, xna raw ħafna xowz, naf ħafna. Ma mel-effert, kull ħafna. Eżat, u rajnik, anka f-xowz tal-Providenza, u l-parti għaxxara. Barra dik ma jqaxxarix. Le. Isma, diħa, kemm il-kom l-ewwel nies billi ħanerġgħu naqbad fuq x'għas kellimna fuq. Għandha x'taqsam meta meta deċidejna li niltaqgħu Londra, Għallu li melejja minn ikollu li twallehja. Imma dawn kien ilhom sitt xhur kabruha. U inti kont għalhekk dejt. Għalhekk jien għadni naqra fil-bidu. Għadni naqra lura. Isna slata maġel Londra. Jien żammew nil-Amerika. Żammew nil-Amerika, bidew isaqsuni jekk kien isir il-Pakistan jew is-Sirja ma ħallas il-Pakistan. Possibbli għadni l-leħja da sek. Ħadd hemm xi forsi xi żmien li timmaġinaw li issa terġgħu tiġu back to. Iġveri għek t-murru l-għodata? Għanna pressure zgbar biex n-naffu għan. Għanna t-nissata. Għanna t-immagina. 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 U kemm li mhux ngħidu. Skont kemm taħsilew tuħsib. Jienek rajt, bjanka jekk le ma smajt li peress li tkun f'din naħa għandek iktar. Il-birdi li għandha. Eżakket. Tisfidani jistaju l-biser rajt. Pakket minn għand tħuti il-birdi li għadda, sapuna, posta, moisturizer. Għandi sajlek fija ħafna xogħol iktar biex xaħ. Kif tuħdu ħsieba ġifieri? Għandi sapuna tal-peppermint. Apposta. Vera. Tagħmel id-dwiefer u xara issa li jiġi sar imorru għand il-barbier tmur hemm imillek. U ti ħafna żejt. Titbidli l-żejt kuljum. Vera toża l-żejt. Żejt apposta jew. Hemm żejt apposta biex jinsib sibt argan oil l-aħjar. Beauty tip ta' deri di, beauty tip ta' deri, xinu? Argan oil. Argan oil, għal daw kolla li għandu il-ħajdrejt jgħan il-drajt. Jgħin għax mażi ħan night cream palissa.
Vera. Apart il-leħja, intkom it-tiptar ġil minn dawk ġifieri tużaw xi face masks, cleansers u hekk ukoll? Dwayne le, ħaqle. Sunscreen, ha? Sunscreen, sa sunscreen aslu. Jekk niġi biex nagħmel, ma nidejx nagħmlu ma mhux li noqgħod nuħsib lil nifsi. Piġi għandu naqra ten. Jikont jiet filming barra jew l-baħar? Filming ta' Alright, ok. Ejwa, sanskrin għana tenni, għanna vizzu jiraw dwejn. Niltaq un-morru għek avventura, minna ma naħsbu għax nkunu għek f'nofs ta' baħar fuq xi dajsa, jew fuq xi kanu għaddejjin, nindunaw li hemm ix-xemx fuqna. U mbagħad nagħmlu hekk. Kif iżommu kuntatt l-iktar Skype jew? Facebook. Facebook? Li żommu kuntatt? Lażmien Facebook jaqgħad il-kulħadd. Ħajkonna nalqu sejdu l-nafis. Vera, fadlin niktar. Fadlin niktar. Wieħed hop jisir nagħmel ħafna shows, wieħed nafu li romantiku ħafna għax nixtieq ngħid u nsellem il-lenġi minha. Li dejjem ngħid lek hemm għandek raġel romantiku li jbatilha l-messaġġi ta' mħabba. U dru, l-iktar wieħed avventuru, su. Mhux hekk? Id-deri, sorry mhux qed ngħidlek deri. Dru, dilu qabdet ma' dru. Ma nafx fejn ġibta. Id-deri, id-deri. Id-deri rridna ngħidulu. Anyway, ħajkonna nalqu. Pete, vera, għanna pjaċir nerġaw. Ekku, ħafna, ħafna, fadda li ħafna ktar mistoqsijiet xi ngħidlhom, ma il-ħin għadak li hu, grazzi ħafna PJ, Dwayne u Derry, grazzi tajjeb lura l-Awstralja. Thank you. Iżel waqt sejjer lura. Tinsewx il-Facebook page. Ekku, chill, ħalli tkunu tridu twaraw xi mistinni speċjali, għajdunna l-minti xtuqna nġibu. Grazzi ħafna, serata tajba, ciao.